Id-devozzjoni li matul ix-xahar ta' Mejju jingħata ġieħ lil Madonna tmur lura s-sekli. It-tradizzjoni tindika li meta l-poplu Nisrani kien ħabbat wiċċu ma' diffikultajiet kbar kien idur lejn il-Madonna l-għajnuna. Ix-xahar ta' Mejju kien wieħed speċjali li fih kien isir talb lil din il-persuna unika. Jingħad li d-devozzjoni lejn Marija Verġni kienet diġà nibtet sew fit-13 seklu. Ix-xahar ta' Mejju kien diġà kollu kemm hu dedikat għat-talb lill-Madonna iżda fl-1965 il-Papa Pawlu VI f'enċiklika identifika x-xahar ta' Mejju bħala perjodu partikolari għat-talb permezz tar-reċita tar-Rużarju. Hekk ġara wkoll din is-sena iżda fuq livell internazzjonali għax l-insara madwar id-dinja setgħu jitolbu t-talba tar-Rużarju flimkien mal-Papa Franġisku. Matul dan ix-xahar ir-Rużarju ngħat minn santwarji Marjani minn madwar id-dinja fosthom Lourdes, Fatima, Guadalupe u Medjugorje. Fost dawn is-santwarji kien hemm is-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pino Fawdex minn fejn din il-ġimgħa kien imxandar ir-Rużarju. Din is-sena permezz tat-talba tar-Rużarju l-Papa flimkien mal-insara madwar id-dinja talbu biex titrażżan u tintemm il-pandemija tal-coronavirus li temmet il-ħajja ta' miljuni ta' persuni madwar id-dinja. Ir-Rużarju minn ta' Pino kien dedikat għall-edukaturi, għalliema u studenti li minħabba l-pandemija bidlu kompletament kif jitalmu u jgħallmu. Preżenti għar-reċita tat-talba tar-Rużarju fis-Santwarju ta' Pino kien hemm l-Arċisqof Charles J. Scicluna u l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Preżenti wkoll il-Ministru tal-Edukazzjoni Ġustin Karwana u għatta personalitajiet oħra li jaħdmu u jagħtu s-servizz tagħhom fil-qasam edukattiv. Kien il-pontifiċċju għal promozzjoni tal-evanġelizzazzjoni li mexxa l-qudiem din l-inizjattiva li l-Komunità Kattolika tingħaqad fit-talb permezz tat-talba tar-Rużarju. Il-Papa Franġisku fetaħ din il-katina ta' talb minn postijiet Marjani li għandhom importanza sinifikanti fil-Vatikan.